L-eks membru parlamentari laburista it-tabib Paul Ketkuti Karwana ingħata l-aħħar tislima fil-Bażilika tal-Mosta fejn għex il-ġimgħa filgħodu. It-tabib Ketkuti Karwana ħalla din id-dinja l-erba' li għadda fl-għomor ta' 77 sena. Bi knisja ppakjata l-Arċipriet Dun Sebastian Karwana tenna fl-omelija tiegħu li Paul Ketkuti Karwana anke bħala tabib fil-lokal dejjem poġġa l-interess tan-nies fiċ-ċentru tal-karriera politika u professjonali tiegħu u għalhekk il-legat tiegħu għandu jibqa' ħaj. Ejjew jieħdu l-eżempju ta' Bulla Paul li kien jimxi u jmexxi, jinkoraġġixxi u jgħid lil minnu dajjef u minnu marit. Jalla jibqa' magħruf mhux biss bħala it-tabib tal-Mosta, ma jalla jibqa' magħruf bħala il-bniedem li kien hemm għall-oħrajn u speċjali għall-Marut. Ketkuti Karwana jibqa' magħruf għall-attiviżmu politiku tiegħu mindu fl-1976 ġie elett tal-ewwel darba fil-Parlament fisem il-Partit Laburista fejn serva għal-leġislatura waħda. Fl-2007 u kien elett Sindku tal-Mosta. Min barra hekk fl-1977 fil-kwistjoni tal-istrajk tat-tobba fejn baqa' jservi lill-poplu u kien irċieva wkoll bomba fid-dar tiegħu l-istess bħal professur Edwin Grek fejn sfortunatament inqatlet bintu Kerin ta' 15-il sena u ibnu iżgħar Kevin indarab serjament. Fortunatament għal Ketkuti Karwana l-bomba indirizzata lilu ma kien isplodit minħabba ħsara fl-apparat erriedi.